Għandha tkun il-qorti kriminali li tagħżel li persuna li tikkontrolla l-assi tal-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri. Kienet din id-deċiżjoni li ħarġet mill-Qorti Kostituzzjonali wara ordni li wasslet għall-ifriżar tal-assi kollha ta' Keith Schembri tal-kumpaniji tiegħu u anke ta' martu. Il-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul qalet li dwar in-nomina ta' amministraturi tal-assi għandha tkun il-Qorti Kriminali li tażel il-persuna u tagħti dawk l-ordnijiet li jkun hemm bżonn fit-twettieq ta' dmirijiet tiegħu. Qalet ukoll li wara kollox kienet il-Qorti Kriminali li għad tittalba l-ordni ta' investigazzjoni u sekwestru, wara li konkludiet li kienet sodisfatta li hemm raġunijiet biżżejjed ta' suspett dwar rejati ta' ħasil ta' flus. Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat u d-diretturi ta' kumpaniji varji tiegħu kienu ħadu azzjoni legali fuq ordni tal-qorti li friżat l-assi ta' għexieren ta' negozju u individwi, hekk kif qalu li sar ksur ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem fosthom għal smigħ ġust u għad gawdija tal-proprjetà tagħhom kif ukoll id-dritt tagħhom li ma jiġux ikkastigati mingħajr kundanna. Ditti li appartjenu lil Schembri kellhom l-assi tagħhom iffriżati wara li l-qorti ħarġet ordni ta' sekwestru f'dan is-sens. Il-ġimgħa l-oħra Keith Schembri reġa' ġie arrestat u interrogat fit-taqsima tar-reati ekonomiċi fil-Ħamrun u kien ġie rilaxxat f'anqas minn 12-il siegħa.